ċess dar boħra wara xurxin, ħames darba fil-Eurovision Song Contest. X'inhu d-segret hekk id-duo dejjem Filip u Gerard friski mis-suċċessi wara tal-Malta Song for Europe. Segret saċ m'hemmx. Aw sena sieħa naħseb u nippjana. Jiddependi kemm tkun kreattiv, kulħadd ikollu l-istess ċans. Aħna m'aħna xejn aħjar minn ħadd ieħor, però nilabu ma' ħadd ieħor, però ovvjament ikollna prodott li jkun naqra iktar speċjali. Propi issa qabeż noħsi l-lejl, jiġifieri l-lejla wkoll hemm ħid Belgium Napoli għandek song ukoll fil-ewwel ħid. Forsi tista' tgħidilna xi kummenti dwar il-kanzunetta li għandek fil-Belgium nawkuraw l ukoll li kif għamiltaw hawnhekk forsi tagħmel hemmhekk ukoll. Mela għandi kanzunetta wkoll li għaddit li għall-finals, għas-semifinals ta' Belgium, jiġifieri għadha jolluma x'issa sar il-ħadd. Ħatkun qed tikkompeti, jalla tmur tajjeb ukoll, jalla nerbħu biha, għaliex inkella il-Belġium qed tuna tnax il-punt, u aħna ntuhom tnax il-punt. X'qed irridu ntuh? Jiena ngħidilhom ittuh il-Malta u fil-każ. Thanks ħafna u nawguraw lek aktar suċċessi. Thank you lilkom ta' kollox.